Ix-xhieda tal-Ex-Prim Ministru Lorenz Gonzi u dim il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi reġgħet kienet ikkaratterizzata minqatt ta' kontradizzjonijiet. Wara korrispondenza li kienet żvelata fl-aħħar jiem, Lorenz Gonzi kellu jammetti li kien hemm kuntatt bl-email ma' Mar George Farrugia, iżda baqa' jinsisti li ma kienx familjari mal-familja Farrugia. Però waqt il-Kumitat kien innutat għal diversi drabi illi Keti Farrugia indirizzat lil Ex-Prim Ministru bl-aktar mod informali. Hekk qed tirreferi lek għal raġel mhux bħal Mr. George Farrugia, laqas George Farrugia, George. Huwa normali għalik jekk persuna ma tafiex illi tirċievi dit tip ta' diċitura, George jisu George għaw ħafna kuljomijiet, jiġifieri. Ministru ġa weġibtek u bir-rispett kollu. Fil-kuntest ta' dal eluf ta' emails li tirċevi minant individwi kultant ikellmuk b'dal-mod u inti ma jkollokx din il-konfidenza magħhom, imma hekk imma f'tal-każ hekk ġara. Skomdu għall-aħħar bil-mistoqsijiet li bdew isirulu mill-membri tan-naħa tal-Gvern, Lorenz Gonzi saħan sitra qal lil il-Kumitat m'għandux ikun bħal qorti. Hawnhekk il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici spjega li r-regoli li japplikaw għall-qorti japplikaw ukoll għall-Kumitat. Iżda Lorenz Gonzi, viżibilment nervuż, qal li huwa xorta jrid jagħmel kummenti politiċi. Danu ambjent politiku. U jiena għandi id-dritt kollu li nwieġeb u nwieġeb kummenti politiċi. Issa jekk xi ħadd iwaqafni. Fis-seduta tal-Kumitat tal-erba' tal-ġimgħa li għaddiet, Gonzi qal għal darba darbtejn illi ma kienx jaf li kien hemm xi irregolaritajiet fl-Enemalta. Iżda email mibgħuta minn George Farrugia lil Gonzi tikkontradixxi dan kollu. Dan għaliex fl-email, Farrugia qal li sema' għajdut li hemm xi irregolaritajiet fit-tenders tal-privatizzazzjoni tal-Petroleum Division fl-Enemalta. Jiena darba l-oħra kont saqsejtek, Dr. Gonzi, bħala Prim Ministru. Tiftakar li xi ħadd għallek isma' l-affarijiet mhux se jinsew fl-Enemalta fix-xiri taż-żejt fil-proċess. U inti qatt li le. U meta ġejt saqsejtek qatt li għalfejn ta' ġej saqsinek ġatlek le. Allura effettivament hawnhekk għandek li xi ħadd illi batlek messaġġ. Ministru, kif jirriżulta mill-email qed jitkellem fuq tender. Fuq tender fil-privatization. Kontradizzjoni oħra li spikkat waqt is-seduta tal-ġimgħa hija dwar jekk Gonzi kien xjaf minn kien George Farrugia. Gonzi kellu jammetti li ltaqa' miegħu f'żewġ okkażjonijiet. Ammissjoni li kellu jagħmilha wkoll wara li Owen Bonnici fakru li kien George Farrugia stess li qal illi ltaqa' miegħu. Kellha x'taqsam ma' proġett li kien qed jibressa Beppe Hili u li kellu xi involviment Farrugia, però x'kien dan involviment ma nafx. Kien hemm id-darba l-oħra mbagħad, però semmejta diġà meta ltqajt miegħu fl-Open Day tal-Aviation Park, ma dikha ma kienx fuq xi ħaġa uffiċjali, kienet ħaġa soċjali.